Kif kien żvelat fil-jiem li għaddew il-Gvern Laburista mistenni ħabbar il-ħatrit ta' Marisa Micallef bħala ambaxxatur ta' Malta għall-Istati Uniti u Konslu Ġenerali għall-Kanada u l-preżentaturi tal-Istazzjon Laburista Super One Norman Hamilton u Rejat Soppardi li se jinħatru Kummissarju Għoli Malti għar-Renju Unit u ambaxxatur ta' Malta għall-Belġju rispettivament. Dwar dan ħadna r-reazzjoni ta' Carmelo Mifsud Bonnici, il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-affarijiet barranin. Konna nippretendu aħjar minn dal-gvern illi telab ħafna wedi ta' trasparenza, ta' kontabilità u li qabel jagħmel dawn it-tip ta' żliet kien se jkun ukoll intelligenti li jressaq dawn il-persuni quddiem il-Kumitat Permanenti dwar l-affarijiet barranin fejn hemmhekk il-membri setgħu jsaqsu lill-ambaxxaturi li jidher li diġà ġew magħżula min-naħa tal-Gvern Laburista biex jara x'inhuma l-kredenzjali tagħhom. Jidrinna illi llum il-ġurnata m'għandux ikun hemm iktar l-idea li ambaxxatur isir bħala premju tal-li ħadem għal partit partikolari. F'dal każ partikolari jidher ċar illi numru sew minn nies illi ħajjiġu appuntati mill-gvern qed jiġu appuntati mhux fuq il-mertu diplomatiku tagħhom, laqas fuq il-mertu kummerċjali tagħhom, imma sempliċement fuq il-fatt illi huma parti mill-Partit Laburista. Carmelo Mifsud Bonnici jispjega wkoll ir-riski li l-għażla ħażina ta' ambaxxaturi tista' ġġib magħha. Ir-riskju huwa illi pajjiżna jitlef opportunitajiet ta' deb. Jiġifieri pajjiżna jiġu opportunitajiet ta' darba u jekk ma jħodhomx dak il-ħin jitlifhom għal dejjem. Sfortunatament bl-għażliet li jidher li l-Gvern Laburista se jagħmel nibża illi dawn l-opportunitajiet ħanitilfuhom. Carmelo Mifsud Bonnici appella biex qabel jiġu konfermati dawn il-ħatriet isir studju profond dwar il-kapaċitajiet ta' dawn il-persuni li se jirrappreżentaw lil pajjiżna barra minn xtutna.